Żieda fin-numru ta' każi reġistrati ta' COVID-19 f'pajjiżna, 22 fi 72 siegħa, qed turi li dak li ħafna ħasbu li kien għadda ma għadda xejn. U minkejja li l-Prim Ministru nhar il-Ħadd tal-darb'oħra tkellem dwar ir-ritorn għan-normalità, kliemu ma tantx jidher li qed jikkonvinċi lil kulħadd. Meta ħafna f'pajjiżna reġgħu jinsabu nkwetati dwar il-firxa tal-virus, staqsejna lill-Ministru tal-Finanzi dwar x'se jagħmel il-Gvern biex jagħti wens lill-poplu u jrażżan it-tieni mewġa. Bil-Ministru Edward Scicluna jgħid biss li ħadd ma jafx se jiġri fil-futur. Kuntrarju għal pajjiżi oħra fejn diġà minn issa bdew jilqgħu għat-tieni mewġa. Il-futur ħadd ma jafu. U wara li attività waħda tal-massa fissret sa issa 17 każ ġdid ta' COVID-19 f'Malta, il-Gvern minkejja appell wara ieħor minn ħafna entitajiet sabiex ikunu kontrollati attivitajiet li jiġbru ħafna nies qed jibqa' ma jieħu l-ebda azzjoni. Mistoqsi propju dwar dan Edward Scicluna farfara fuq ħaddieħor. Il-Gvern se jieħu xi miżuri ġodda f'dak li huma mass activities. Le mhijiex il-kompetu tiegħi, ġifieri jiena le bħala Gvern u bħala Kabinet dejjem għadna fuq l-awtoritajiet tas-saħħa biex jigwidawna. Però mbagħad deċiżjoni trid taħodha. Ġifieri nista' ngħid li ma nistax inkun partikolari u ngħid isma' jiena kontrakt. Intant dak li seħħ fl-aħarim f'pajjiżna għajjem ħafna kontroversja għaliex filwaqt li ċertu stabbilimenti qed jagħmlu attivitajiet tal-massa, ir-ristoranti għadhom qed jintalbu iżommu id-distanzi bejn l-imwiet u wieħed għad għandu l-obbligu li jilbes maskra fi ħwienet u f'supermarkets fost oħrajn. Anke hawn Edward Scicluna kellu diffikultà jwieġeb. Mista nitkellem fuq partikolari għaliex hemm nies kompetenti li jifhmu iżjed. Jidher minn dak li qalilna Edward Scicluna li mhux kulħadd fil-kabinett ta' Robert Abela jaqbel li l-mewġ jinsab fil-baħar u li kollox reġa' lura għan-normalità.